Għalfejn qed tipproteġuh tant li kellkom tneħħu Ministru li ma qabilx ma' din id-deċiżjoni li ħadtu. Saħqet dan Isabel Bonnici miż-żagħżugħ Ġan Paul Sofija kif qed tappella li Kert Buħaċar li huwa akkużat bl-involviment fil-qtil ta' Bina ma jibqax jaħdem mal-Lenz u jerġa' jiġi sospiż sakemm għall-inqas jiġi konkluż il-każ. Isabel Bonnici qalet li għandha bżonn is-sapport tal-pubbliku sabiex bħalma ġara fil-passat jingħaqad magħha u jiġġieled l-inġustizzji sabiex fi kliema minn dak li għadditi jekk jista' jkun ma jgħaddi ħadd. Isabel Bonnici staqsiet mistoqsija sempliċi lil min kien involut fir-ritorn ta' Kert Buħaċar fil-Lenz kienu jagħmlu dan il-pass li kieku l-vittma kien it-tifel tagħhom. Apparti minn hekk hija appellat ukoll sabiex tittieħed azzjoni mill-aktar fiss minħabba l-fatt li bħala familja qed jerġgħu jgħaddu mill-martirju ta' snin ilu fi żmien meta l-Prim Ministru ta' pajjiżna ma rridx li l-inkjesta dwar il-mewt ta' Bina tkun waħda pubblika. Il-Times fl-editorjal tal-ħadd tkellmet fuq din il-ġerħa u ddiskrivewha bħala qtil mill-ġdid taż-żagħżugħ Sofija. Bl-editorjal jisħaq illi b'din id-deċiżjoni min-naħa tal-Gvern il-familja kollha tal-vittma reġgħet qed tesperjenza episodju ikraħ u sens ta' inġustizzja. Issemma wkoll kif l-inqas ħaġa li jista' jagħmel l-Istatu li jara li ssir ġustizzja ta' veru kif suppost mal-familja, però minflok apparti n-nuqqasijiet amministrattivi li saru u li kkaġunaw din it-traċedja, isserġa' ddaħħal persuna mal-awtorità tal-artijiet li qed jiġi mixli fost l-oħrajn b'dan il-qtil involontarju. Gvern li qisu qed jagħmel apposta biex jibqa' jweġġa' lil din l-omm li sal-lum għadha qed taħdem għal riformi ta' vera, omm li fi klima stess qed terġa' tgħaddi minnu ġieħ trement. Intant Isabel Bonnici saħqet li ma tistax tifhem għaliex ġiet irrevokata s-sospensjoni tal-akkużat bil-qtil ta' Bina u saħansitra kellu jinbedel il-Ministru nkarigat mill-Lenz sabiex din id-deċiżjoni tidħol fis-seħħ. B'sorsi f'dan il-Partit Laburista fil-Gvern jgħidulna li fuq din id-deċiżjoni saħansitra Robert Abela wasal biex jagħmel reshuffle sabiex isiru l-manuvri meħtieġa li ma manuvri fi kliem Isabel Bonnici stess qed ikomplu jroxxu il-melħ fuq il-ferita.